Uffiċjali fiħdan id-Direttorat tal-Konformità u l-Infurzar tal-Awtorità tal-Ippjanar imblokkaw l-aċċess għal alqa kbira fi Vjalli Stadium Nazzjonali faċċa tal-Park Nazzjonali f'Taqali. Fi stqarrija ntqal li din l-alqa tinsab il-barra miż-żona tal-iżvilupp u spiċċat suġġetta għal depożitu illegali persistenti ta' materjal li żdied fl-aħħar ġimgħat. Il-persuni responsabbli għar-rim illegali ngħataw l-ewwel avviż ta' infurzar fl-2016 u ftit wara l-awtorità daħlet biex tneħħi il-materjal illegali. L-awtorità ħarġet avviż ieħor ta' nfurzar għal ksur simili fl-2020 u proċediet b'azzjoni diretta parzjali fl-2021 li matula ġie notifikat ukoll ksur ta' avviż lil min kien qed jikser il-liġi. Iż-żewġ avviżi iġorru piena massima ta' kuljum li sal-lum tammonta għal aktar minn 80,000 euro u din għada qed takkumula. Intqal li minflok ma konforma mal-istruzzjonijiet li ngħata biex iż-żona terġa' ssir art agrikola, is-sit fetaħ aċċess ieħor għas-sit biex jitfa' aktar materjal. Fl-azzjoni tagħha l-Awtorità tal-Ippjanar poġġiet blokki tal-konkos biex talaq l-aċċess u bekk twaqqaf l-attività illegali. Qalet li se tibqa' segwi mill-qrib is-sitwazzjoni fuq il-post u sakemm ma jitneħħix il-materjal illegali issa tipproċedi bl-operazzjoni biex tirrestawra l-art bi spejjeż kollha għas-sit. Waqt din l-operazzjoni issejħet l-assistenza l-pulizija minħabba aġir aggressiv min-naħa ta' dawk li bdew jiksru l-liġi. L-azzjoni mill-Awtorità f'Taqali saret wara azzjoni diretta oħra simili li saret inqas minn ġimgħatej ilu fuq sit Fwitilajn. Dwar dawn l-azzjonijiet One News kellem mal-Ministru għall-Ippjanar Stefan Zrinzu Azzopardi. L-Awtorità tal-Ippjanar minn żmien għal żmien tagħmel enforcement skont ir-regoli u l-liġijiet li jirregolaw u dan huwa eżempju ieħor ta' infurzar li l-awtorità tkun qed tagħmel skont il-liġi tal-Ippjanar.